L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Mikea. Dan jgħid il-mulej: Int Betlehem Efrata, xkejkna fost il-familji ta' Ġuda. Minnek qed joħroġ li dak li jkun prinċep f'Iżrael. U għandu l-bidu tiegħu mill-qedem sa minn dejjem ta' dejjem. Għalhekk il-mulej jitlaqhom sa ma teħles dik li fl-ġeħ tal-ħlas. Imbagħad il-bqija ta' ħutu jerġgħu lura fost ulied Iżrael. U joqgħod jira l-merħla tiegħu bil-qawwa tal-mulej, bil-glorja ta' isem il-mulej Alla tiegħu. U huma jagħmru fi żgur għax issa tkun kbira setetu sat-truf tal-art. U dan ikun is-sliem. Il-kelma tal-mulej. San responsorjali. Nifraħ fuq li nifraħ fil-mulej. Jien fit-tieba tiegħek mulej nitma'. Tifraħ qalbi għall-għajnuna tiegħek. Nifraħ fuq li nifraħ fil-mulej. Nanni lil-mulej għal ġid li għammilli. Nifraħ fuq li nifraħ fil-mulej. It-tieni qari. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti. Aħna nafu li Alla ma' dawk li jħobbuh, ma' dawk li huma imsejħin skont il-providenza tiegħu, f'kollox jaħdem id fit għal ġid tagħhom. Għax lil dawk li hu għarafhom mill-bidu, ippredestinhom ukoll biex jieħdu s-sura fuq ix-xbija ta' ibnu, ħalli dan ikun il-kbir fost ħafna ħwa. Lil dawk li predestinhom sejħilhom ukoll. Lil dawk li sejħilhom iġġustifikhom ukoll. Lil dawk imbagħad li iġġustifikhom igglorifikhom ukoll. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. It-tnissil ta' Ġesu Kristu sar hekk. Ommu Marija, wara li tarset ma' Ġuseppi, qabel ma marru jqogħdu flimkien, ħarġet ilha bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Żewġa Ġuseppi li kien raġel ġust u li ma rridx ixandara quddiem kulħadd, għamel f'rasu li jibata bil-moħbi tan-nies. Wara li qataħħa li jagħmel hekk, derlu anġu tal-mulej fil-ħolm u qallu: Ġuseppi ben David, la tibżax tilqa' għandek lil Marija b'martek, għax dak li tnissel fiha ġie bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Hi kollha iben u inti ssemmih Ġesu, għax hu jsalva l-poplu tiegħu minn dnubietom. Dan kollu ġara biex iseħħ dak li kien qal il-mulej permezz tal-profeta, meta qal: Ara, ix-xebba tnissel u jkollha iben, u jsemmuh Emanuel, li bil-sinna jfisser Alla magħna. Il-kelma tal-mulej.